Il-Gvern da programm pilota ġdid favur iżjed sigurtà fl-ilma l-tfal bl-awtiżmu ta' bejn it-3 u l-5 snin, filwaqt li jippromuovi involviment attiv tal-ġenituri jew il-gwardjani legali. Waqt it-tħabbira l-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Ġulja Farrugia tenniet il-programm juża strateġiji u għajnuniet adattati għal bżonnijiet sensorjali ta' komunikazzjoni u ta' tagħlim waqt li s-sem tal-ġenituri jiżgura appoġġ kontinwu u ħiliet aħjar anke fid-dar. Mifrux fuq perjodu ta' 10 ġimgħat minn Marzu li ġej it-taħriġ se jingħata minn coaches kwalifikati. B'konformità mal-Viżjoni Malta 2050 l-inizjattiva timbotta favur soċjetà iżjed inklusiva fejn jitnaqqsu l-inugwaljanzi soċjali tissaħħaħ l-awtonomija u s-sigurtà tat-tfal b'diżabilità. Il-Ministru spjegat li l-inizjattiva tirrifletti b'mod konkret l-impenn tal-Gvern li jpoġġi lill-bniedem fiċ-ċentru tal-politika pubblika. Allura dan il-kors li huwa wieħed proġett pilota se jkun qed indirizza din is-sitwazzjoni fejn aħna it-tfal li huma fuq l-ispettru tal-awtiżmu ikunu mħarġa kif iġibu ruhom meta jkunu quddiem sitwazzjoni jew ta' periklu jew inkella quddiem ilma jew baħar. Dr. Lorena Zoppardi, Child and Adolescent Consultant Psychiatrist, saħqet li dawn is-sessjonijiet huma essenzjali jekk kif tfal bl-awtiżmu għandhom riskju kbir li jaħarbu minn taħt għajnejn il-ġenituri u spiss jiġu attirati lejn ilma fejn il-periklu ta' għarqa huma l-160 darbola minn toħrajn skont studji internazzjonali. Stefani Rocco, Direttur Ġenerali fil-Ministeru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat, spjegat li l-programm hu miftuħ għat-tfal li għandhom il-Karta Ewropea tad-Diżabilità waqt l-applikazzjonijiet għandhom isiru online fuq is-sit tal-Ministeru sal-ġimgħa 20 ta' Frar.